Bħan-nies il-klieb ukoll jaf jiġu bżonn donazzjoni tad-dem li tista' salvalhom ħajjithom, iżda din ir-riżorsa importanti mhix disponibbli faċilment. Peress li f'Malta m'hawnx faċilità fejn jinħażen id-dem tal-annimali, sidien ta' klieb li jiġu bżonn trasfużjoni tad-dem iridu jfittxu donatur li lest joffri l-kelb tiegħu biex jittieħidlu d-dem dak il-ħin stess. Kien għalhekk li l-attivista Marja D'Amato saret pont bejn il-pazjenti u d-donaturi wara li istess għaddiet mill-esperjenza. Propjament kelli kelba li kellha bżonn bla transfusion iktar minn darba u kont għamilt appellu nqajjimt awareness x'ikun hemm bżonn. Il-fundatriċi tal-għaqda Innocent Post appella lil kull min għandu kelb b'saħħtu li jiżem madwar 30 kilo biex joffri l-għajnuna tiegħu. Din bdejnija 10 years ago u minn dak iż-żmien law mietu ħafna minn dawn il-klieb. So inkollna bżonn donors illi jkunu jiena nkun naf bihom illi dawn lest li jagħtu id-dem għax din tissir ħafna drabi within a matter of 1 hour. Il-veterinarju Dr. Krista Spiteri spjegat li trasfużjoni tad-dem issir l-aktar f'żewġ sitwazzjonijiet partikolari. Normalment meta jkunu ġew in kuntatt ma' xi rat poison għax inti li kkawżawha li jibda jkollok id-dem mhux qed jaqgħad u hemmhekk ħafna miġġabi jkollna blood transfusion. Jiġri wkoll meta jkun hemm każijiet fl-immunità fejn inti jkollok il-livelli taċ-ċelloli il-ħomor li jkunu baxxi ħafna. Fisret kif il-kelb li jagħti d-dem isirulu t-testijiet biex ikun aċċertat li ħieles mill-mart u wara jingħata ftit lopju biex jittieħedlu d-dem b'mod sigur. Il-proċedura hija jitwal għall-kelb li qed jirċievi d-dem. Normalment il-blood transfusion nagħmluh over 8 to 12 hours. Hemm ċertu rati, inti l-ewwel tibda b'ċertu rata biex tara li l-ġisem qiegħed jaċċettah u mbagħad tkompli tagħmel dak li ngħidulu transfusion. Dr. Krista tenni l-appell biex aktar nies joffru l-klieb tagħhom bħala donaturi. Nettejn dak il-pazjent li forsi jkun bżonn dak id-dem u li inti tkun preżenti u tagħti ħajja ġdida fil-verità għax aħna naraw ħafna każijiet fejn fil-verità dak il-ħin tkun ta' emerġenza. Il-klinika veterinarja tilqa' dettalji ta' dawk li jixtiequ joffru l-klieb tagħhom bħala donaturi.